Da li Geoffrey Polucino Orlando ir mill-grup parlamentari nazjonalista, kien qal il-li minn dakin għar il-qoddim kienet jistenna li jibda jkun ik dwar il-liġiet imresqa mill-gvern. Fist għarija mibauta l-medzi ta' xandir, il-deputat indipendenti Polucino Orlando għal il-li kellu laqa mal-ministru Krissajt il-li matula ġiet diskussa il-liġi dwar il-koabitazzjoni li mistenniet kun i-publikata imminenti. Il-deputat independenti spiega kif din il-laqa ressa punti dwar id-drittijiet tal-koppji ġenerali u kol tal-koppji omosessuali li jazlu li koabitaw. Policino Orlando għal il-ministru sajt laqa dawn il-punti u fi klimu din l-latitudni għandatajn sabiex il-liġi tkun aktar rilevanti għas-soċita maltija tal-lum. Il-deputat independenti għali li Chris Sajt wedu il-li din il-liġi set itpoġġa fuq l-agenda parlamentari ma li jintemmu l-vaganzi ta' sajf fottubru il ġej u li set inata il-priorita il-li jixra Orlando Fakkar kif diġa id-dekjara publikament li rrit liġi tal ivf li tassigura protezzjoni għall-embrijuni u liġi tal koabitazzjoni il-li konsiderazzjoni l-kopi omosesswali. Id-deputat indipendenti temjiet li jireserva dritt il-li fil-moment opportun u neċessarju, ir emendi kemm għal tal-liġi dwar l-IVF kifu kol għal-abbozz tal-liġi dwar il-koabitazzjoni.